Il-kultura tidher li qed tinbidel speċjalment fil-ġenituri żgħar. Ġieli nitkellem ma' nies li jgħidu li t-tfal tiegħi pereżempju illum il-ġurnata saru jgħinu lill-mara, saru jafu jqabdu washing machine fejn qabel ma kinux. Naħseb ukoll li bħala ommijiet irridu nagħlmuhom lit-tfal tagħna minn kmieni li iva, ir-raġel il-tifel irid jgħin u jagħti l-kontribut tiegħu fid-dar. Irid ikun hemm bilanċ għal kollox. Kien dan il-messaġġ ta' Marti l-kap tal-Partit Nazzjonalista Anne-Marie Grek matul id-diskussjoni fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara organizzata mill-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista. Jikomplik li t-tfal għandhom jiġu malma li l-ġisem tagħhom għandu jkun rispettat u jarawh bħala d-dinjità tagħhom u mhux bħala sempliċiment oġġett li tista' tuża u tabbuża minnu. Min-naħa tagħha l-President tal-MMPN Graziella Tart Previ talbet biex jitqajjem aktar għarfien dwar l-ugwaljanza li sena wara sena tingħata l-ġenb minn ħafna. Matul id-diskussjoni kienu trattati 4 temi, fosthom ir-riforma fil-mekkaniżmu li għandu jwassal għal rappreżentanza ugwali fil-Parlament. Bil-Professur Carmen Sammut tgħid li hemm bżonn dik l-imbuttatura biex il-mara tingħata l-prijorità li jixraqilha għax għandha kapaċità u talent daqs kull persuna oħra. Il-President tad-Dialogu Soċjali fih dan il-Partit Nazzjonalista Ivan Bartolo kompla ma li qalet Sammut billi esprima t-tama li xi darba niċċelebraw verament Jum il-Mara u mhux li nkunu għadna qed inqajmu l-għarfien dwar l-importanza tan-nisa e kif in-nisa huma kapaċi daqs l-irġiel. Alessia Bsala żammiet ukoll innotat id-diskriminazzjoni bla preċedent lejn in-nisa. U d-deputat Claudette Buttigieg qalet li l-ħidma biex mara tkun fejn tixtieq mhix daqshekk faċli għax id-diskriminazzjoni sseħħ sempli raġuni tas-sess tal-persuna. Kienet diskussa wkoll ir-riforma tal-liġi dwar it-traffikar uman u l-prostituzzjoni. Bl-akademika Anna Borġ semmiet il-punt li l-mument li tneħħi it-tlajjar u l-beħ tan-nisa mis-soċjetà se tkun qed tagħti xejra li wieħed jista' jixtri persuna qis oġġett. Minħat tiegħu, negozjant u missier Marka Zoppardi qal li f'kull pajjiż li l-prostituzzjoni ġiet legalizzata kien hemm żieda fit-traffikar tal-persuni. Il-President ta' Riċerka Politika fih dan il-Partit Nazzjonalista Martina Caruana qalet li ħafna qed iwarbu l-fatt li f'dan is-settur għatta nisa jiġu sfurzati u li min iħaddimhom jikkontrollawhom ħajjithom. Min-naħa tagħha, l-MP Roberta Mezzola qalet li jekk il-prostituzzjoni tkun legalizzata se jkun qed jiżdied l-abbuż bla kontroll filwaqt li min hu vulnerabbli għandu jkollu dritt li jsib l-għajnuna. Kien diskuss ukoll l-effett tal-COVID-19 fuq in-nisa bil-kap eżekuttiv ta' Richmond Foundation Stefania Dumek Sant qalet li matul il-pandemija n-nisa soffrew ferm aktar minn problemi ta' saħħa mentali u pis fiżiku, partikolarment meta tfal komplew bl-edukazzjoni tagħhom mid-dar. Biqbila għal dan, Amy Camilleri Zara qalet li fl-aħħar sena żviluppaw l-ansjetà u l-istress, hekk kif issa ilha dan iż-żmien kollu maqtuwa mis-soċjetà flimkien mal-qraba tagħha. Iċ-chairperson tal-NCPE Rener Laviera qalet li fl-aħħar 12 xahar għatta nisa kellhom jitilqu mix-xogħol biex jiddedikaw ħinhom għat-tfal fost ir-ruoli oħra biex issa se jaqgħu lura fil-professjoni tagħhom. L-istess id-deputat Maria De Guarra li qalet li n-nisa u l-ommijiet kellhom jiffaċċjaw sfidi li qatt ma stennew li se jkunu qed jaffettwaw lis-soċjetà kollha. U dwar in-nisa fis-settur tax-xogħol, id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia qal li sistema bħal tat-teleworking mhix li għal dik il-marra li tkun qed tipprova taħdem fl-istess waqt li tkun qiegħda tieħu ħsieb it-tfal. U Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borch Knight qalet li hemm bżonn li l-ewwel li ssir ħsieb bir-reqqa ta' x'hemm bżonn isir favur in-nisa għal wara tkun infassla t-triq il quddiem. L-MP David Kaza qal li n-nisa għandhom ikollhom l-opportunitajiet kollha daqs l-irġiel f'kull settur tal-ħajja. U deputat Kristi De Bono qalet li l-ekonomija bħal katina li għandha bżonn li l-irġiel daqskemm lin-nisa biex tibqa' ħaġa waħda mixja l quddiem. U fil-konklużjoni, id-Deputat Nazzjonalista Therese Comodini Kakija qalet li t-temi kollha diskussi jurew li dawn il-kwistjonijiet huma taxkil għall-mara li kull ma tixtiequ li tagħti sema fis-soċjetà.